Is-sit tal-aħbarijiet awtorevoli Politico żvela konflitt ta' interess qawwi minn Roberta Metsola bħala President tal-Parlament Ewropew u żewġa Ucco Metsola Finlandiż li hu lobbyist b'saħħtu fl-industrija tal-cruise liners permezz tal-interessi tiegħu mal-grupp Royal Caribbean. Dak żvelat bi prominenza anke fuq l-ewwel faċċata tal-verżjoni stampata tal-Politico idur mal-irwol tar-raġel ta' Metsola li influenza l-liġi ambjentali li tolqot l-ispejjeż tal-kumpanija tal-cruise liners li jirrappreżenta u l-fatt li din il-liġi ambjentali spiċċat iffirmata minn martu nnifisha. Fil-fatt, sa ftit ta' xurilu u talab liġu il-laxkati liġijiet ambjentali li joqtu lill-kumpanija tiegħu bit-titlu The Metsola Exception, the European Parliament President and her lobbyist husband. L-artiklu tal-Politico jiżvela kif regoli u obbligi li daħlet Metsola fuq kull membru tal-Parlament Ewropew biex jiddikjaraw konflitti ta' interess, inkluż permezz tal-irġiel u n-nisa tagħhom, lanqas japplikaw għaliha personali. Politico innota kif Metsola għamlet dawn l-obbligi f'ġieħ suppost trasparenza li tant tiftaħar biha, iżda dawn il-kodiċi jgħidu li kulħadd irid jiddikjara il-konflitt ta' interess minn barra hi. Jispjega kif żewġa għandu interessi kbar għal kumpanija kbira tal-cruise liners u li għandha sem kbir fit-tniġġis tal-portijiet permezz ta' dawn il-vapuri. Fil-fatt żewġa li ġie deskritt bħala wieħed mill-aktar influenti fl-istituzzjonijiet Ewropej spiċċa anke Viċi President ta' Royal Caribbean Group li hu bbażat f'Miami u kien anke id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Internazzjonali tal-Cruise Liners. Politico jinnota kif Metsola titkellem ħafna dwar il-governanza u wara l-iskandlu Qatargate li wkoll kien jinvolvi influenzi u konflitti ta' interess rat li tirregola lil kulħadd iżda mill-ġdid minn barra lilha nnifisha. Politico jiżvela kontenut ta' emails li fihom ir-raġel ta' Metsola jitlob anke għal laqat f'isem ir-Royal Caribbean Group mal-Unjoni Ewropea. Jirriżulta li mill-Unjoni Ewropea wixbuh f'inqas minn 3/4 u ingħata appuntament għal ġimgħa ta' wara. Rappreżentant ta' għaqda ambjentali iżda qal li dan hu stramb ħafna meta fil-fatt huma idumu x-xhur jistennew meta jitolbu għal appuntament waqt li t-talbiet tar-raġel ta' Metsola kellhom l-abilta l-ebda NGO ma setet tagħmel. Ir-raġel ta' Metsola qal li martu qatt ma tkellmet fuq settur li hu jinfluwenza fejn fost l-oħrajn talab għal finanzjament mill-Unjoni Ewropea biex il-kumpanija tal-cruise liners tagħmel il-qalba ambjentali. Iżda Politico żvela kif dan mhux minnu u nstabu s'issa mill-inqas żewġ okkażjonijiet li Metsola tkellmet fuq is-settur b'kelliem għall President tal-Parlament Ewropew jagħti l-impressjoni li dawn kienu xi dikjarazzjonijiet ġenerali. Il-kelliem għal Metsola ammetta li regoli li kulħadd kellu joqgħod għalihom u jiddikjara konflitt ta' interess saru b'tali mod li ma japplikawx għall President tal-Parlament Ewropew biex fi kliem Politico l-Europarlamentari Nazzjonalista ma tidirx li kisret regoli favur it-trasparenza iżda ma mexxietx bl-eżempju. Membri parlamentari Ewropej li tkellmu ma' Politico wkoll innutaw kif qatt ma ntebħu b'din il-loophole u ma kinux konxi b'din il-ħadma li tħalli barra lil Metsola. Dan fil-waqt li Metsola permezz tal-kellim tagħha qalet li regoli li daħlet japplikaw għal karigi u persuni portafolli speċifiċi fil-Parlament Ewropew, anke jekk ironikament tirrappreżenta lill-Parlament kollu kemm hu u kull ħidma li taqa' taħtu. Politico wkoll semma kif dan l-iskandlu li ġie żvelat ġej wara li fl-aħħar jiem Metsola wkoll ħattret lir-raġel toħta Matthew Tabone bħala il-kap tal-kabinett tagħha. Ingħad kif Metsola kienet diġà irtirat il-ħatra ta' Tabone fil-leġislatura preċedenti wara li nkixfet minn ġurnal Taljan iżda imbagħad wara li reġgħet ġiet eletta f'Ġunju li għadda tat lir-raġel toħta paga ta' 20,000 euro fix-xahar.